Iż-żmien ma jistenna l-ħattu l-xejn. Il-vjaċ ta' mħabbitum ba' għaddej. U darba waqt li kienu għaddell, tal-bin ma' jistuż ta' Torri Eiffel, David nizla l-kubteħi tmijek u għalla Valeri, dan tijak. Naturalment kienet jireferi għacċurket. U da kienar għal Valeri mbidel jum memorabli u perfett. Għax kella proponiment kif tmiss il-liġi fil-belt romantika ta' Parigi. David, niħuli l-ek Valeri, Marti, un-wedek l-inżomruħi fiddi l-lek, fil-risk, tajjeb u l-ħazin, fil-Marti fil-saxħa, u l-inħobbok u nirrispettak tul-ħajti kwada. Jiena Valeri, niħuli l-ek David b'żewġi, un-wedek l-inżomruħi fiddi l-lek, fil-risk, tajjeb u l-ħazin, fil-Marti fil-saxħa, u l-inħobbok u nirrispettak tul-ħajti kwada. I've been jumping on